Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, il-persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali naqsu biktar minn nofs meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena ta' 5 snin ilu. Dan skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera kif minn 11,795 persuna fuq il-benefiċċji soċjali fl-2017 dawn naqsu drastikament għal 5,420. Dan ifisser tnaqqis ta' 6,375 persuna. Riżultat pożittiv fis-sfond ta' pajjiż li qed jesperjenza tkabbir ekonomiku rekord u li għandu l-inqas livell ta' qatt minn mindu bdiet tinġabar l-istatistika. L-istatistika turi b'mod partikolari kif l-assistenza soċjali li tingħata lin-nies qiegħda niżlet għal 1,576 persuna f'Marzu ta' din is-sena. Kuntrast mal-2012 meta kien hemm 4,200 persuna aktar li kwalifikaw għal dan il-benefiċċju u bekk dawk dipendenti fuq dan il-benefiċċji naqsu bi kważi 3 kwarti. Naqset ukoll l-ispiża tal-Gvern fuq benefiċċji soċjali milli kienet fl-istess żmien tal-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti bi 8,300,000 euro. Iżda dan mhux għax kienu eliminati benefiċċji ġodda għaliex fl-istess żmien il-Gvern introduċa tapering tal-benefiċċji tal-qatt u l-in-work benefit li tigawdu minnhom aktar minn 4,600 persuna. Fl-aħħar budget ippreżentat mill-Gvern tħabbar pakkett soċjali ta' aktar minn 20 miljun euro f'għajnuna supplementari f'pensjonijiet, f'benefiċċji aħjar għal dawk b'diżabilità u għal carers fost oħrajn. Bil-pensjonanti sejrin igawdu wkoll mit-tneħħija tat-tassazzjoni fuq l-ewwel 13,000 euro dħul minn pensjoni. Dawn l-inizjattivi jkomplu jsaħħu s-soċjetà ġusta fejn kulħadd jitla l fuq u jgħix kwalità ta' ħajja aħjar.